Roberta Mezzola qed tiġi akkużata li kull meta jinqala xi konflitt, l-ewwel ħaġa li tiġi f'moħħha li ma se tkun is-soundbite għall-okkażjoni. Fil-fatt l-azzjonijiet tagħha wara l-aħħar żviluppi fil-gwerra fil-Lvant Nofsani ġabu kritika qawwija kemm f'Malta u anke lilin. L-opinjonista esperjenza tal-Malta Today Rejfil Vassallo indika li jidher li Mezzola laqas biss taħseb qabel titkellem biex imbagħad il-ħafna diskors tagħha mhux neċessarjament ikun segwit b'azzjoni fuq livell Ewropew kif anke ġara fil-gwerra bejn Russja u l-Ukrajna. Il-Moviment Graffiti akkuża li Roberta Mezzola li għandha id-dem fuq idea wara li tat l-appoġġ tagħha lil dawk li sejħu kriminali tal-gwerra. Roberta Mezzola kellha l-opportunità li tikkontribwixxi għal soluzzjoni paċifika billi turi solidarjetà mal-vittmi kollha tal-vjolenza għalu Graffiti li żiedu li minflok din għażlet li tieħu l-pożizzjoni favur impunità. L-istess punt innuta l-editorjal tal-Gazzetta Illum li qal li meta Roberta Mezzola għażlet bħal ħafna mexxejja oħrajn li tiddikjara u tikkundanna l-azzjonijiet tal-Ħamas għamlet sow. Li m'għamlet sow hi li laqqas nifset jew ippruvat tikkundanna l-azzjonijiet illegali ta' Iżrael fuq in-nies ta' Gaza. Saħansitra it-titlu tal-editorjal kien jgħid imissek tistħi. Fis-stqarrija tal-Graffiti intqal li għaddej ġenoċidju f'Gaza strixxa id-daqs ta' Malta li fiha jgħixu 2.5 miljun Palestinjan. In-nies ta' Gaza sfaw bla ilma, dawl u ikel wara assedju totali minn Iżrael. Bombardamenti bla waqfien mill-ajru ħassru totalment żoni sħaħ u qatlu mijiet ta' tfal, nisa u irġiel innoċenti. Sansitra nies li kienu qed jaħarbu lejn żoni hekk imsejħin siguri fuq ordnijiet tal-Istat Iżraeljan ġew ibbombardjati b'mod salfaġġ mill-Armata Iżraeljana. F'nofs dan kollu l-President tal-Parlament Ewropew, Roberta Mezzola, ħadet l-okkażjoni għal promozzjoni personali u ritratti. Iżda dan mhux mingħajr ma injorat aspetti importanti li Graffiti semmu fl-istqarrija tagħhom. Kien għalhekk li Mezzola u bħala l-President tal-Kummissjoni Ewropea kienu akkużati b'double standards. U ż-żjara u l-istqarrijiet ta' Mezzola kienu partikolarment disgustanti għassaru propju waqt li Iżrael kien qed jintensifika l-azzjonijiet ġenoċidjali tiegħu kompla jintqal. Karl Schembri, ġurnalist li għex f'Gaza għal numru ta' snin, qal li Times of Malta li l-azzjonijiet ta' Mezzola u Ursula von der Leyen jgħidu lil Iżrael biex jagħmel li jrid. Fl-artiklu tiegħu Rejfil Vassallo akkuża lil Mezzola li aktar interessata kif se tideri u l-editorjal tal-Illum qal li Roberta Mezzola tkellmet għal kostitwenza tagħha, kostitwenza li tiżen l-affarijiet mhux skont il-ħaq iżda skont il-preġudizzi u l-aġenda politika. Politika ipokrita li tħares lejn in-nies kont minn int u minn fejn inġej, qal l-editur tal-Illum li żied jisħaq li jmissa tistħi.